Pasajetta fi Bnazzi fi tmiem is-sena skolastika l-Ministeru għall-Edukazzjoni ħabbar riforma oħra fis-sistema edukattiva, din id-darba fl-iskejjel primarji. Hekk sostniet il-Union tal-Għalliema l-MUT li titkellem dwar riforma li qatt ma ġiet diskussa magħha tul id-daħdidiet tal-ftehim settorjali. Dan ifisser li din ir-riforma iddaħlet baxx minn wara dar dawk involuti. L-MUT titkellem sansitra dwar żewġ kurrenti fl-istess Ministeru li mhux qed jaħdmu flimkien. Il-Union ħarġet din l-istqarrija ibsa wara li l-Gvern ippreżenta rapport skadut b'sena u li jġib id-data ta' Ġunju 2018. Bl-MUT tistaqsi għaliex il-Ministeru ħalla r-rapport fuq l-iskaffa għal sena sħiħa qabel ma ppreżentah. Fir-rapport il-Ministeru qed jitlob li jinqaleb ta' taħt fuq il-mod kif isir l-assessjar tal-istudenti tal-primarja u jsemmi tneħħija tal-eżamijiet tal-aħħar tas-sena magħruf bħala l-benchmark. Il-Union tiddeskrivi din il-mossa bħala waħda fejn il-Ministeru jikkontradixxi lilu nnifsu wara li din is-sena għamel kruċjata biex l-istudenti tas-sekondarja ma jitilfux l-eżamijiet tal-Malti u l-Matematika u issa b'daqqa ta' pinna waqqaf l-eżamijiet tal-Malti, l-Ingliż u l-Matematika ta' tfal tal-primarja. Din id-deċiżjoni l-MUT fissruha bħala waħda mingħajr konsiderazzjoni, mingħajr direzzjoni u b'inkonsistenza kbira għal ħidma li saret fl-assessjar. Fit-tmiem tal-istqarrija l-MUT tisħaq li qatt ma rat il-25 proposta ppreżentata mill-Ministeru tal-Edukazzjoni u għaldaqstant qed toġġezzjona bil-qawwi hekk kif il-ftehim li għandha qed jinkiser mill-istess Ministeru permezz ta' din ir-riforma. Fl-istqarrija separata l-Union tal-Edukaturi Professjonisti l-UPE qalet li dan it-taqlib kollu se jġib bi-stress fuq l-għalliema tal-primarja. Il-UPE tinsab ċerta li dan it-taqlib kontinwu u dik li sejħet ma' kakkerija finalment mhux qed ikunu ta' ġid għall-istudenti u mhux qed jgħinu biex aktar żgħażagħ jidħlu fil-professjoni ta' għalliema.